Il-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista Alessia Bsejla Żammit assumit b'mod uffiċjali responsabiltajiet bħala sindku tas-Siġġiewi fl-laqgħa speċjali tal-Kunsill. B'hekk Bsejla Żammit saret l-ewwel sindku mara tas-Siġġiewi minn mindu dawn twaqfu. Dan wara li Carol Aquilina reżenja mill-kariga wara li kien elett fil-Parlament fil-by-elections mill-10 distrett. Fl-istess laqgħa l-Kunsillier Julian Borch assuma responsabiltajiet bħala viċi sindku tal-lokalità. Waqt il-laqgħa tal-Kunsill, fl-ewwel kummenti tagħha bħala sindku tas-Siġġiewi, Alessia Bsejla Żammit qalet li tilqa' b'responsabilità dan l-inkarigu u tħares il quddiem b'enerġija biex tkompli tibni fuq dak li nbena mill-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi. U fit-tmiem il-laqgħa net news ħal-kummenti ta' Bsejla Żammit. Jiena dejjem nibqa' grata u għandi sentimenti pożittivi ħafna favur din il-lokalità u favur is-Siġġiewin għaliex f'dawn nibdawn ir-responsabbiltajiet u jiena rrid irrott lura issa is-servizz tiegħi lil din il-lokalità biex inkomplu nsebbħu is-Siġġiewi u ntejbu dejjem aħjar il-kwalità tas-Siġġiewin. Kif qed tajjeb inti jiena l-ewwel sindku mara ta' din il-lokalità illi nittama li nkomplu nsaħħu l-ugwaljanza u anke l-parteċipazzjoni politika tan-nisa imma rrid ukoll immexxi l quddiem l-ugwaljanza fost is-setturi kollha tal-komunità tas-Siġġiewi għaliex l-ugwaljanza tfisser ukoll li kull persuna fil-lokalità tagħna jkollha opportunitajiet indaqs. Ma setax jonqos illi waqt l-istess laqgħa tkellem ukoll l-eks sindku tas-Siġġiewi Carol Aquilina li ppreżenta l-ittra tiegħu ta' riżenja lill-Kunsill. Carol Aquilina qal illi ilu snin twal fil-Kunsill Lokali fejn minkejja l-kontroversji li jinqalgħu minn żmien għal żmien dejjem poġġa l-interess tal-lokalità l-ewwel. Żied jgħid li minkejja li se jkun qed iservi rwol ġdid fil-Parlament Malti, xorta se jibqa' jkun għad-dispożizzjoni tal-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi f'dak kollu li jista' jkollu bżonn. Issa jmiss li ssir by-election fost il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni lokali tas-Siġġiewi biex jimtela l-post battal minn Carol Aquilina. Dettalji dwar din l-elezzjoni għad iridu jitħabbru il-qoddim. Intant, fit-tweet, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil feraħ lis-sindku l-ġdid tas-Siġġiewi Alessia Bsejla Żammit.